Il-Ministru għadu maltaqax mal-General Workers Union, ex-qar segretarju tal-General Workers Union Joseph Buġeja, f'intervista ma' Net News fej fakkar li kienet ili talbet biex issir laqa mal-Ministru Clyde Caruana u din għada ma saretx. Le, tlabna, kif għatlek James, aħna tlabna laqa mal-Ministru immedjatament meta ħarġet l-aħbar, għalinna li ħajati data u meeting mal-trade unions kollha biex jaraw ma nafux jekk il-laqgħa ssir mar-rappreżentanti ta' trade unions kollha jew kull waħda separata. U qal li l-aħħar informazzjoni li għandu mill-Ministru hija li qiegħed jiltaqa' mal-Kummissjoni Ewropea xi ħaġa li ilha xhur tissemma min-naħa tal-Gvern. Aħna l-aħħar informazzjoni li tagħna l-Ministru kien li għaddejjin diskussjonijiet ukoll mal-Kummissjoni Ewropea dwar il-futur tal-Air Malta. Kienet ħarġet news item fejn kienet jingħad li l-Air Malta ħatalaq u immedjatament tlabna laqa aħna mal-Ministeru biex jagħtina spjega l-Ministru responsabbli mill-Air Malta. Semmek għadnet nistennew id-data l-appuntament biex nintaqgħu miegħu. Dwar kif hija tisir l-ingaġġar ta' nies ġodda mal-linja nazzjonali tal-ajru qal li evidenti li l-Air Malta issa għandha bżonn in-nies dan wara li l-ħaddiema spiċċaw imwarba. Naħseb xorta jrid ikun hemm id-day-to-day running biex jibqa' għaddejja l-Air Malta biex tkun tista' topera u taqdi l-klijenti tagħha. Naħseb dawk huma l-ħaddiema li hemm dak huwa wieħed mill-punti li jiġi diskuss ma xi ma tinsix, però il-pożizzjonijiet li qed jiddaħlu mhuwiex fil-ground handling għax il-ground handling kollu ħajspiċċa. Se jiġri mill-ground handling għandna ma nafu xejn laqqas. Dwar is-somom għall-irtirar kmieni u jekk dawn u se jkunu estiżi għal dawk li ma applikawx fi frar, Buġeja wieġeb hekk. Nista' nressaq it-talba lill-Ministru konċernati biex jieħu konsiderazzjoni anke dawk il-ħaddiema li baqgħu ġewwa l-Air Malta. Però s'issa m'hemm l-ebda indikazzjonijiet u l-uniku indikazzjoni li hemm anke bil-miktub huwa li tingħata lil dawk il-ħaddiema li talbu li jiġu trasferiti minn mal-Air Malta għal entitajiet governattivi. Però l-bażi jibqa' dejjem u disħaq ħafna fuqha James li l-bażi huwa l-impjieg għal mal-entitajiet governattivi. Mistoqsijiet dwar kemm nies applikaw għas-somom u qal li sa issa qatt m'għandux indikazzjoni għal iskontu l-applikazzjonijiet għadhom ma ħarġux. Sissa daqqas ħarġet l-applikazzjoni għax konna induru il-ftehim biex naraw li kollox huwa sew, ma kienx hemm l-ebda problema, kemm niffirmaw illum jew għad. Dwar il-futur tal-Air Malta u jekk se tagħlaq wara Diċembru għalinna mill-ġdid li għadu qed jistenna laqa mal-Ministru. Sissa għadna kif għadlek għadnet nistennew il-laqa mal-Ministru biex jagħtina l-assigurazzjoni tu jgħidilna l-futur tal-Air Malta x'inhu mhux. Però sissa m'għandna l-ebda indikazzjonijiet laqas il-ħaddiema kif ikollna l-indikazzjoni inkun nistgħu nkellmu l-ewwel il-kumitati tagħna tax-xogħol u mbagħad lill-membri tagħna. Buġeja konfermana li l-General Workers Union tinsab biss f'kuntatt mal-Ministru Caruana dwar din is-sitwazzjoni fl-Air Malta. U bħala punt ta' referenza, intom dejjem titkellmu mal-Ministru Clyde Caruana jew titkellmu ma' esponenti oħra? Mal-Ministru Clyde Caruana li huwa responsabbli mill-Air Malta. Din il-ġimgħa il-Ministru sqar li fl-Air Malta m'hemm xejn ħażin għalkemm kollox jindika li l-Gvern li stjala l-linja nazzjonali tal-ajru xi ħaġa li ħadd sa issa għadu ma ċaħad.